Bejn l-20 u 23 ta' April f'Malta se titlaqqa r-raba' konvenzjoni tal-Maltin li jgħixu barra minn Malta. L-istorja ta' din il-konvenzjoni tmur lura għall-1969 bit-tema Maltin imbedin f'Malta maqudin. Wara segwew oħrajn fis-sena 2000 u fl-2010 meta mbagħad ittieħdet id-deċiżjoni li tibda titlaqqa kull 5 snin. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella spjega kif il-ħsieb warajha huwa li l-Maltin kollha mferxin f'pajjiżi differenti jingħaqdu flimkien. Fimni jibqa' l-fatt li l-ikbar konċentrazzjoni ta' f'dawk il-pajjiżi li laqgħu l-immigranti Maltin way back fil-50s, fil-60s u anke iktar tard, nitkellem l-Awstralja, l-Amerika, però ma' żmien kibru komunitajiet posti oħra. Per eżempju, nsemmi l-Emirati, finti għandek, per eżempju, il-fruħ ġewwa Dubai. Finti għandek illum il-fuq minn il-fruħ Maltin jaħdmu anke ġewwa Lussemburgu. Dan ifisser li l-konvenzjoni ta' din id-darba mistennija tħalli riżultati differenti minn dawk li ħallew tal-imoddi. Fost oħrajn mistennija idejat u esperjenzi ġodda. U dawn ukoll nixtiequ aħna li mhux jiġu esklużi sempliċement għax il-biċċa l-kber qegħdin l-Awstralja u l-biċċa l-kber qegħdin l-Amerika, dawn ukoll għandhom ir-rappreżentanza tagħhom mhux biss, dawn iġibu magħhom ukoll mozzjonijiet u anke idejat li huma differenti minn dawk tal-immigranti tal-ħamsinijiet ngħidilhom tas-sittinijiet. Għaliex dik min qiegħed pereżempju jaħdem mal-institutions ġewwa Lussemburgu għandu problemi u tiskanta kemm għandha problemi li l-immigranti tal-ħamsinijiet tas-sittin tal-Awstralja m'għandux. Bħala parti mill-konvenzjoni se jkun hemm numru ta' suġġetti li se jkunu diskussi fosthom is-sem taż-żgħażagħ Maltin li jgħixu barra minn Malta kif ukoll l-identità Maltija. Waqt it-tnedija ta' din il-konvenzjoni spikka il-logo li ntażel għaliha li għamlitu disinjatriċi Maltija li tgħix l-Italja. Bil-forma ta' salib ta' Malta trasformata f'aktar forom u sfumaturi tal-kulur aħmar, il-logo magħżul jindika li għalkemm waħda l-identità Maltija ħadet direzzjonijiet diversi u l-Maltin huma inferxin mad-dinja kollha.